Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu. Mulej Ġesu, inti li inti t-triq tagħna, inti li inti l-verità tagħna, inti li inti l-ħajja tagħna. Għatina l-lum li niftħu il-qalb tagħna beraħ, ħalli nilqgħu għax għandna tassew bżonnok. Inti li tibda l-lum billi tgħidilna tħallux qalbkom titħawwad. Donnu taf x'inhu għaddej minn moħħna u x'inhu għaddej minn qalbna. Donnu tafna tajjeb, Mulej Ġesu. Jekk nitolbuk biex il-lejla verament tħallina nilqgħuk fina. Ħalli l-preżenza tiegħek fina tikkalma l-mijiet imqalba, tatina l-paċi tiegħek. Tlaqqana mal-milja tal-umanità tagħna, tagħmilna iktar bnedmin. Imma mhux biss din l-akkoljenza tagħna lejk il-fatt li aħna nilqgħuk jatina li niltaqgħu mal-Missier li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad. Emmnu falla u emmnu fiha wkoll. Fid-dar ta' Missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post, nerġa' niġi biex neħodkom miegħi. Biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għal post fejn sejjer ta' fuqha. Tomas qallu: Mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer. Kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jiena hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku araftu lili, kontu tarfu wkoll lill-Missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi, diġà rajtuh. Qallu Filippu: Mulej, urina l-Missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb: ili daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix. Min ra lili ra lill-Missier. Kif tgħidli urina l-Missier? Ma temmenx li jiena fil-Missier u l-Missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-Missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emnuni, jiena fil-Missier u l-Missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom qatt jagħmel għax jiena sejjer għand il-Missier. Il-kelma tal-Mulej tifħir lilek Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd, mela wasalna fil-ħames ħadd tal-Għid. Iż-żmien jgħaddi malajr, ilna diġà diversi ħdut illi ma niltaqgħux għall-Ewkaristija. U minħabba fekk allura ninqdew propju b'dan il-mod biex almenu inwasslu il-kelma. U hija ħaġa tassew sabiħa li din il-kelma ma tinstemax biss fil-Knisja, imma tinstema fid-djar, kemm hi xi ħaġa sabiħa. Hija waħda mill-affarijiet pożittivi ta' din il-kriżi sanitarja u xekk li l-kelma Alla żgur li iktar minn qatt qabel qed tinstema fid-dar. Fl-istess ħin iċ-ċentru tal-familja, iċ-ċentru tal-komunità nisranija ma tibqax biss il-post fejn niltaqgħu għal kull tal-liturġija, imma ċ-ċentru propju irid isir il-ħajja ta' kuljum. Iċ-ċentru tal-liturġija tagħna dan qalulna l-isqof mod ċar fittra li batilna. Tassew jixtieqna illi
iċ-ċentru illi miegħu iddowr il-ħajja tal-fidi tagħna ma tkunx biss il-Knisja, anzi, iktar ma tkun id-dar u iktar ma tkun il-ħajja tagħna ta' kuljum, iktar ikun aħjar. Il-Knisja, kif spiss ngħidu, isservina biex tagħtina l-enerġija dawk it-tliet kwarti tal-ħadd, isservuna biex jagħtuna l-enerġija ħalli nkunu nistgħu ngħixu il-fidi tagħna imbagħad bi profondità, b'awtentiċità fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Din in-nofsija tliet kwarti tal-Knisja isservina biex nieħdu l-Knisja magħna kullimkien u biex nittrasformaw, inbidlu fi Knisja kull post li nkunu fih. Dak hu l-iskop. Għalhekk niġu hawnhekk niċċelebraw l-Ewkaristija tal-Ħadd. Illum ukoll kif indunajtu għandna lezzjon impenjattiva. Għandna Vanġelu illi mhux sempliċi. Jiena jekk ikolli ngħidilkom x'tiftakru minnu, forsi ma nafx, imma forsi tiftakru sentenza, jiena u it-triq il-verità u l-ħajja, forsi tiftakru dik. U forsi tiftakru xi ħaġa oħra wkoll. Tgħidu li inti kemm għamiltna ninsew. Forsi għax jien ninsa ħafna lura naħseb li kulħadd bħali, imma huwa Vanġelu li diffiċli illi tibqa' miegħu jew li tħallih miegħek. U llejla se nippruvaw nidħlu ftit forsi ftit iktar fid-dettall milli s-soltu nidħlu f'dan il-Vanġelu aħna u naqrawh biex nifhmu tassew x'irid jgħidilna. U bħas-soltu nixtieq li naslu għal konklużjoni għall-aħħar. Huwa Vanġelu tassew sabiħ illum, tassew sabiħ. Bħal huma il-Vanġeli kollha u bħal huma wkoll il-Vanġeli tal-ħadd tal-ħdud tal-Għid u x'hekk illum huwa il-ħames ħadd tal-Għid. U dan il-Vanġelu jrid iwassalna biex fl-aħħar b'xi mod kulħadd jifhimha skont il-pass li qiegħed fih fil-fidi tiegħu u x'hekk mhux se nifhmuha kollha l-istess. Imma dan il-Vanġelu jrid iwassalna biex fl-aħħar inkomplu nindunaw, inkomplu narfu illi Ġesu Kristu huwa it-triq tagħna, huwa il-verità li tant aħna nfittxu fil-ħajja tagħna, huwa il-ħajja illi aħna ħafna drabi nippruvaw insibuha f'postijiet oħra jew b'modi oħra. Hekk jalla kull wieħed u kull waħda minna fl-aħħar ta' din il-lezzjoni divina jaraf din ir-realtà li Ġesu Kristu huwa tassew it-triq, il-mixja tagħna sa naraw ftit kif huwa il-verità tagħna li kull wieħed u kull waħda minna l-ħin kollu nfittxu, huwa il-ħajja tagħna li l-kol kemm aħna nixtiequ fil-fond ta' qalbna, il-kol kemm aħna nixtiequ l-ħajja. Ħalli nibdew bil-mod dan il-Vanġelu. Provaw nifhmuh hekk. U Vanġelu sabiħ kif diġà għedna. Mela ninsabu fil-kapitlu 14 tal-Vanġelu ta' San Ġwan u San Ġwan għadu kemm irrakkontalna fil-kapitlu ta' qabel li Ġesu qiegħed miġbur flimkien mal-Apostli fil-kamra ta' fuq fiċ-ċenaklu u għadu kemm ħasel ir-riġlejn tal-Apostli. U għamlu ukoll diskors wara li ħassilhom saqajhom fuq l-imħabba, fuq li għandhom iħobbu lil xulxin. L-aħħar ta' kapitlu 13. Ukoll għadu kif ħareġ Ġuda. U Ġesu qiegħed jirrakkontalhom lid-dixxipli tiegħu qed jgħidilhom isma' jiena minn hawn ftit ieħor issa se nitlaq. Jien se mmur se nħallikom. L-aħħar ta' kapitlu 13. U allura x'jiġri? Id-dixxipli jitniktu. Id-dixxipli jitħawdu. U fil-fatt Ġesu jibda propri dan il-Vanġelu b'din il-frażi, b'din is-sentenza. Tħallux qalbkom titħawwad. Emnu falla u emnu fiha wkoll. Tħallux qalbkom titħawwad. Jien ma nixtieqx nibqgħu fiċ-ċenaklu, imma kull wieħed u kull waħda minna jidħol fiċ-ċenaklu tad-dar tiegħu fejn qiegħed bħalissa hekk. U nimmaġina li kulħadd jibda jtella u xek minn memorja tiegħu u forsi ma tkunx memorja ma jkollux bżonn jagħmel sforzi kbar biex itella memorja ta' inkwiet. Hekk ta' tbatija. Ta' tbatija li ħafna drabi tawdilna l-qalb tagħna. Hawnhekk Ġesu juża kelma qawwija ħafna. Il-kelma li juża tiġi użata fil-lingwaġġ Grieg biex tiddeskrivi it-taqlib tal-baħar. Il-mewġ, it-tqallih tal-mewġ, il-qawwa tal-mewġ. Mena dan mhux sempliċement fit-tensjoni jew ftit ansjetà. Imma
ħafna nkwiet, ħafna nkwiet. Ġesu qiegħed jirreferi għal ħafna nkwiet. U qiegħed jgħidilna tħallux qalbkom tinkwieta ħafna, tinkwieta żejjed. Tgħidu li ma kif se nagħmlu? Kif se nagħmlu? Naħseb li waħda mill-affarijiet li rridu narfu mill-ewwel fil-bidu ta' dan il-Vanġelu hi li hawnhekk l-inkwitu marbut ma' telfa. Id-dixxipli qegħdin jinkwetaw ħafna għax se jitilfu lil Ġesu. U ħafna drabi aħna wkoll l-inkwitt tagħna jkun marbut ma' telfa ta' xi ħaġa, ma' loss, telfa ta' xi ħaġa. Tista' tkun telfa ta' persuna, tista' tkun telfa simbolika ta' persuna, forsi inkwitt fi relazzjoni. Tista' tkun ukoll telfa ta' ideal jew idea li kelli fuq persuna. Pereżempju jinxtaqt li hija jew oħti jew it-tifel jew it-tifla iġibu ruħhom dan il-mod jew jagħmlu din il-ħaġa u m'għamluhiex. Għamlu diversament kif xtaqt. Allura hemmhekk għandna t-telfa ta' ideal, ta' idea ta' persuna. Jekk ħafna drabi l-inkwiet il-kbir ikun marbut ma' xi ħaġa li tinqata' minna, ma' biċċa kbira li tinqata' mill-persuna tagħna. Ekku allura Ġesu mill-ewwel hekk jolqotna fil-laħam il-ħaj il-lejla. Tħallux qalbkom titħawwad. Jaf li l-qalb tagħna kultant titħawwad. U jaf għax ġarrabaw stess. Fil-Vanġelu fil-kapitlu 13 ta' San Ġwan, l-Evanġelista jgħidilna u ħass qalbu titħawwad meta? Meta induna li Ġuda jew meta tkellem dwar it-tradiment ta' Ġuda x'kien ilu jaf li Ġuda se jitradih. Imma meta tkellem dwar it-tradiment ta' Ġuda, dak il-ħin Ġesu ħass il-qalb tiegħu titħawwad. Immaġinaw. Immaġinaw x'inkwiet kbir meta inti tinduna li xi ħadd lilek se jitradik u dak it-tradiment se jwassal għal mewt. Ġesu qiegħed jitkellem minn din il-gravità ta' sitwazzjoni. Meta jgħidilna tħallux qalbkom titħawwad. Meta jinteressaħ Ġesu fl-inkwiet li għaddej minnu bħalissa, fid-batija li għaddejja minna bħalissa. U jibda jissuġġerilna x'għandna nagħmlu. Emnu falla u emnu fija wkoll. Jekk il-kelma temmen, x'jiġifieri temmen? Il-kelma temmen jiġifieri afda falla. Ħalli jkollok fiduċja falla. U fiduċja f'Ġesu, fil-persuna ta' Ġesu. Emnu fija wkoll. Hekk il-kelma temmen fl-oriġini tagħha, il-kelma temmen fl-oriġini tagħha tfisser isserraħ fuq xi ħaġa. Isserraħ, ikun hemm xi ħaġa li fuqha tista' sserraħ. Minn hemmhekk ġejja l-kelma temmen. Propju isserraħ fuq xi ħaġa. U allura Ġesu llejla qiegħed jitolbok jew qiegħed jistiednek biex inti sserraħ fuqu u sserraħ fuq Alla. Isserraħ fuqu u sserraħ fuq Alla. Imma kif? Ekku jkompli propri daħħalna Ġesu f'dan il-mistrieħ, f'din il-fiduċja. Ikompli jgħidilna xiġifieri tafda f'Ġesu, tafda f'Alla. Ħalli verament din is-sentenza ssir ta' veru li ma nħallux qalbna titħawwad. Li ma nħallux qalbna titħawwad. Se nindunaw li qalbna tkun fis-sod, li qalbna titħawwad inqas ħalli ngħidu hekk għax aħna nibqgħu bnedmin u ma naslu qatt għal perfezzjoni sħiħa. Imma qalbna titħawwad inqas tafu meta? Meta Ġesu jibda jsir bil-verità, bis-serjetà. It-triq tiegħi, il-verità tiegħi, il-ħajja tiegħi. Issa naraw hekk bil-mod matul il-Vanġelu. U allura Ġesu se jkompli jgħidilna allura kif il-qalb tagħna ma titħawwadx, kif aħna nistgħu inserħu fuqu u nserħu fuq il-missier. U jgħidilna fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. Tgħidu li din is-sentenza xi tfisser. Ħafna drabi aħna fimnija dejjem din il-frażi li Ġesu issa se jmur għand il-missier, se jmur fis-sema u hemmhekk se jħejjilna flet, mhux hekk se jħejjilna kamra jew lukanda, dar post fejn noqogħdu tajjeb hemmhekk. Iwa, okej, din tatina ftit konsolazzjoni, okej, din tatina ftit raġuni għalfejn għandna nserħu fuq Ġesu, imma
Forsi għadha l-bot u minn daħal oħra għalkemm aħna qegħdin f'dan il-wiet ta' dmoħ, imma kultant nippreferu nibku hawnhekk f'dan il-wiet ta' dmoħ milli mmorru malajr in-naħa l-oħra, hekk jew le, din hija l-verità. Allura Ġesu x'inhu jgħid tassew? Din id-dar ta' missieru x'inhi? Xi tfisser? Hawnhekk għandna kelma teknika, verament teknika fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Għaliex għax San Ġwan kull darba li Ġesu jgħid id-dar ta' missieri, tiftakru għal x'qed jirreferi għat-Tempju ta' Ġerusalem. Mela fid-dar ta' missieri, it-Tempju ta' Ġerusalem, hemm ħafna postijiet. Imma xi tfisser din hemm ħafna postijiet? Mela ħammurru fit-Tempju ta' Ġerusalem? Le, mhux hekk qed jgħid Ġesu. Tiftakru meta fil-Vanġelu ta' San Ġwan kapitlu 2 qal jiena nwaqqa din id-dar ta' missieri, nwaqqa dan it-tempju u nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Għaliex? Għax issa d-dar il-ġdida ta' missieri, id-dar il-ġdida ta' missieri huwa jien. Mhux hekk qalilha lis-Sammaritana kapitlu 4 fil-Vanġelu ta' San Ġwan lil Alla ma tadorawhx iktar fuq il-Muntanja Garizzim u lanqas aħna ma nadurawh fit-Tempju ta' Ġerusalem, imma nadurawh fl-ispirtu fil-verità. Fi kliem ieħor, il-fatt li qed tiltaqa' miegħi intek qed jgħidilha lis-Sammaritana qed tiltaqa' diġà ma' Alla għaliex jiena d-dar fejn jammar Alla. Allura ara kemm is-sabiħa din. Mela Ġesu huwa id-dar fejn jammar Alla, d-dar tal-missier. U f'din id-dar tal-missier fil-qalb ta' Ġesu, fil-persuna ta' Ġesu, hemm ħafna postijiet u jerġa' mhux post. Il-kelma Maltija, kelma tagħna post, jiftit f'ira. Imma il-kelma propju hi home, mhix dar, imma home. Issib home, issib bħalma ngħidu ssib postok. U fejn insibu postna? Fil-qalb ta' Ġesu. Fil-qalb ta' Ġesu. Fid-dar ta' missieri li huwa jien il-persuna tiegħi, fil-persuna tiegħi hemm ħafna postijiet. U mhux biss u jkompli. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. Li ma kienx hekk kont se ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. X'irid jgħid biha din? Fejn kien sejjer Ġesu? Fejn kien sejjer Ġesu? Ġesu kien sejjer f'kapitlu 14 tal-Vanġelu ta' San Ġwan, kien sejjer biex iġarrab il-passjoni, it-tbatija u il-mewt, il-kruċifissjoni fuq is-salib. U hemmhekk propju hemmhekk Ġesu ħejjilna l-post fuq is-salib. X'jiġifieri ħejjilna l-post fuq is-salib? Jiġifieri meta Ġesu imut fuq is-salib, xi qed jgħidilna lilna l-kol kemm aħna u lill-bnedmin kollha li fil-qalb tiegħu li hu l-wiċċ tal-missier u fil-qalb ta' Alla l-missier, fil-qalb tiegħu, fil-qalb ta' Ġesu, hemm post għal kulħadd. Kulħadd, mhux it-tajbin biss, imma anki dawk li salbuh, anki l-ħżiena, hemm post tal kulħadd. Kien hemm bżonn li jmur jasal sa fuq is-salib, imut fuq is-salib biex kulħadd jinduna li l-imħabba ta' Alla mhix riservata għal xi kategorija ta' nies, mhix riservata għat-tajbin, mhix riservata għal ġusti, le, imma l-qalb ta' Alla għandha wisa għal kulħadd. U għalhekk qalilhom li ma kienx hekk kont se ngħidilkom jien li ser immur inħejjilkom fejn toqgħodu, kieku kien skont se ngħidilkom hekk, li ma kellix il-post għal kull wieħed u kull waħda minnkom fil-qalb tiegħi. Hekk minn ejja nibdew nindunaw ftejt hekk. Il-kelma emnu f'Alla u emnu fija xi tfisser tassew. U allura ma nħallux qalbna titħawwad jekk aħna għandna post kull wieħed u kull waħda minna fil-qalb ta' Ġesu, fil-qalb tal-missier. Ġesu li huwa id-dar tal-missier, li huwa it-tempju fejn jammar Alla, d-dar fejn jammar Alla. U hemmhekk f'dik id-dar fejn jammar Alla f'Ġesu hemm id-dar tiegħi, il-home tiegħi, il-home tiegħek. Fija tifsira sabiħa dejn ta' illum jum l-om imbagħad ngħidu xi ħaġa fuqha fl-aħħar marbuta ħafna ma' dan il-Vanġelu. Però ħafna drabi aħna mmorru law, mmorru le, mmorru lin, imbagħad nerġgħu nispiċċaw il-home, id-dar, terġa' tispiċċa d-dar. Imma fejn hi id-dar, il-home tiegħek fejn hi? Hija fil-qalb ta' Ġesu, hemmhekk issib postok tassew. U allura araw kemm aħna nippruvaw nsibu home x'imkien ieħor, f'postijiet oħrajn. U xi drabi ngħixu l-ħajja kollha tagħna naħarbu għaliex? Għax nibżgħu li niġu rejected
nibżgħu din niġu mbuttati mill-oħrajn. Allura nispiċċaw ma dik ma kampajx 3 snin jew 4, imbagħad ma ieħor ma kampajx 5 snin jew 6. Il-problema tal-home li ninħossni tassew f'posti, il-kexxun tassew daħal f'postu. Meta? Fejn? Meta jien tassew id-dar tiegħi, il-home tiegħi insiba fil-qalb ta' Ġesu, insiba fid-dar tal-missier li hu Ġesu. U jkompli l-Vanġelu. U meta mmur u nħejji l-kompost, meta imur fuq is-salib u jissallab u hekk permezz ta' din il-mewt, permezz ta' din lotja tiegħu, Ġesu il-mewt tiegħu mhix disgrazzja, il-mewt tiegħu mhix xi ħaġa li kellu jaċċetta bil-fors xi tittamel issa l-pjan, le, imma l-mewt tiegħu hija qotja brida sħiħa ġeneruża. U allura billi jagħmel din lotja għal kulħadd lil kulħadd u wera lil kulħadd lil bnedmin kollha. Midinbin u mhumiex, tajbin u mhumiex. Li hemm post, hemm home fil-qalb tiegħu għal kulħadd. Nerġa' niġi meta mmur, nerġa' niġi meta immur biex nagħmel din lotja tiegħi fuq is-salib, nerġa' niġi biex noħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Xi qed jgħidilna Ġesu? Qed jgħidilna proprju meta ridi tarawni msallab fuq is-salib, meta tindunaw kemm kbira l-imħabba ta' Alla għal kull bniedem, anki għalikom saħansitra li wieħed minnkom ibeni ieħor minnkom jiġħadni 3 darbiet u l-oħrajn se jaħarbu kollha, anki għalikom. Meta tindunaw illi jindik il-mewt li miet mejxajr wirja tal-imħabba sħiħa mingħajr kundizzjoni għal kulħadd, allura nerġa' niġi u neħodkom miegħi u intom tiġu miegħi, għax tarfu li jiena nħobbkom tassew biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U hawnhekk tkompli Ġesu jkompli jgħinna nifhmu x'jiġifieri tistrieħ, x'jiġifieri ma tħallix qalbek titħawwad, x'jiġifieri temmen. Il-verità li jien u int ngħixu kontinwament fil-qalb ta' Ġesu. Ngħixu kontinwament fil-moħħ ta' Ġesu. Edna li huwa jom l-om illum hekk. Naħseb illi sa minn meta titnissel it-tarbija. Sa proprju sal-mument tal-mewt tal-om, jew jekk Alla ħares qatt tmut il-bint jew l-iben qabel l-om, sal-mument anzi laqqas anki wara. Sal-mument tal-mewt tal-om mena mit-nissil tat-tarbija. Sal-moment tal-mewt tal-om, l-om qatt ma tista' tkun weħida, qatt. Imma dejjem iġġor it-tarbija magħha. Dejjem iġġor lill-liben jew lill-bint magħha. Anke jekk kollha 10 jew 12, dejjem iġġorhom fija. Tgħidu li ma kemm hawn ommijiet li ħallew it-trabi li ħallew, imma xi sforz psikoloġiku enormi trid tagħmel, xi vjolenza fuqek kbira trid tagħmel biex jien tinsa li inti jom, tinsa li għandek iben jew bint, x'biċċa xogħol kbira. Issa immaġinaw din l-om. Immaġinaw dak li qed jgħidilna Ġesu. Fejn inkun jien intom tkunu wkoll. Ippruvaw irriflettu ftit. Kull fejn ikunu hemm qiegħed jien, anke jekk ninsi, anke jekk ma nagħtix kasu, anke jekk ma mmurx knisja, anke jekk ma nismax il-kelma t'Alla. Però jaħasra xiġrili. Li jkolli t-taqlib qalbi mqalba, qalbi mħawda u ma jkollix fejn nistrieħ. Kemm nistrieħ jekk jien naf li fejn qiegħed hu hemm qiegħed jien. Fejn qiegħed hu hemm qiegħed jien. U allura Ġesu jkompli jgħidilna u t-triq biex tgħixu din l-esperjenza, biex ma tibqax xi ħaġa miktuba fuq il-Bibja, imma tiġi miktuba f'ħajtek fil-persuna tiegħek, it-triq, il-mod kif taslu għal dan ta' fuqha. Il-mod fejn sejjer biex imbagħad intom tiġu wkoll f'din l-imħabba infinita li jien għandi għalikom, it-triq ta' fuqha. U hawnhekk jaqbeż Tumas. Ma ninsewx li Tumas huwa tewmi u hekk hawnhekk proprju f'din is-silta tal-Vanġelu San Ġwan ma jindikax li huwa tewmi ma fid-darbtejn l-oħra fil-kapitlu 11 kif ukoll fil-kapitlu 21 it-tnejn li huma rajnihom, waħda propju fil-ħames ħadd tar-Randan meta riflettejna fuq
il-mewt ta' Lazzru, l-qawmien ta' Lazzru, għallu ejja ħammorru mutu miegħu Tomas it-Tewmi. U f'kapitlu 21 riflettejna fuqha propju Domenika jinalbis il-ħatta wara lejt, it-tieni ħatta lejt, meta Ġesu jidher u Tomas ipoġġi subajh fuq l-idejn, fuq il-pjagi tal-idejn u fuq il-kustat ta' Ġesu. Dan Tomas, it-Tewmi, kif edna diġà huwa tewmi miegħi, tewmi ma' kull wieħed u kull waħda minna. U bħalu bħalek, li Ġesu jgħidulu, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu triq? Kif nista' nkun naf triq? Ejdli ħasra, kemm għandi bżonn kieku ma nħallix qalbi titħawwad. Kemm għandi bżonn ninserraħ ftit iktar fuqek. Ejdli, kif irrid nagħmel? Din hija l-mistoqsija ta' Tomas, mhix il-mistoqsija tiegħi u tiegħek ukoll, mhux il-ħin kollu nagħmlu dawn il-mistoqsijiet. U hawnhekk Ġesu jirrispondi b'din is-sentenza famuża hekk. Illi lejla nixtieq li tibqa' magħna, torqod magħna, tqum magħna da filgħodu. Inħalluha magħna kista jkun matul il-ġimgħa kollha. Jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Nippruvaw naraw ftit Ġesu xrid jgħidilna b'dawn it-tlet sostantivi, it-tlet nouns, it-triq, il-verità u l-ħajja. L-ewwel qabel kollox, meta lil xi ħadd ludi tgħidlu issemilu l-kelma triq, xi ħadd ludi jifhem ħaġa waħda biss. It-triq hija t-toraħ. It-triq hija l-liġijiet, il-liġi, l-kwandamenti. M'hemmx triq oħra, allura dik hija t-triq. Imma Ġesu hawnhekk qiegħed jgħid jien hu t-triq. Jien hu t-triq. X'jiġifieri jien hu t-triq? Xi qed jgħidu lil Tomas u xi qed jgħid lili u lilek? Jekk inti tittimxi lejn il-verità u lejn il-ħajja, issa naraw x'inhuma l-verità u l-ħajja. Jekk inti tittimxi lejn il-verità u lejn il-ħajja, int trid timxi il-passi tiegħi, int trid timxi warajja. X'jiġifieri timxi wara Ġesu? Timxi wara Ġesu jiġifieri li tisma' l-kelma tiegħu tipprova tpoġġiha fil-prattika. U din ma tistax tagħmilha minn issa għal imbagħad. Din tieħu it-triq tal-ħajja kollha. It-triq tal-ħajja kollha. Mela jekk jien it-triq tal-ħajja tiegħi nipprova bid-difetti kollha li għandi, bid-djufijiet kollha tiegħi, nipprova nimxija almenu qrib it-triq ta' Ġesu, almenu nimxi il-passi, xi darba preċejs, xi darba nawwiġhom, il-passi ta' Ġesu, allura verament Ġesu għalija jibda jkun it-triq. Imma li min huma t-toroq tagħna, naħseb ta' min jistaqsi, li min it-triq tiegħi. It-triq li twassalni għall-ideal ta' ħajti, għall-ideali tiegħi, għall-verità tiegħi u għal dak li jidilli għall-ħajja tiegħi. Li min it-triq tiegħi? Forsi tista' tkun it-triq tiegħi il-ħafna xogħol. Għaliex għax il-verità tiegħi illi tittaħdem ħafna biex ikollok il-flus, ħalli mbagħad tgħix il-ħajja kuntenta, il-ħajja komda li ma jkollok bżonn ta' xejn. Mela li min it-triq tiegħi? Triq tiegħi li jkolli ħafna flus u allura biex ikolli l-flus irid naħdem. It-triq tiegħi hi x-xogħol. Jew li min it-triq tiegħi? It-triq tiegħi hi li nkun popolari. U allura jekk il-verità tiegħi li nkun popolari, it-triq tiegħi li nistinka, li nitħabat, li ma noqgħodx nara li ma kallu nirfes, li ma noqgħodx nara li ma persuna nitla fuqha, jew nuża jew ninqeda biha, l-importanti li nasal għall popolarità, għall verità u l-ħajja li jidhirli li huma dawk għalija. Imma jekk qed ninnutaw dawn it-toroq tagħna u din il-verità tagħna u din il-ħajja tagħna huma dawk li jitfgħuna l-iktar fl-inkwiet. Huma dawk li jitfgħuna l-iktar fil-problemi. Huma dawk l-iktar illi iħawdulna qalbna. Iħawdulna qalbna. Allura jista' jkun li mhumiex il-vera verità, jista' jkun li mhux il-ħajja ta' veru, il-ħajja tas-sew, jista' jkun. U allura jekk jiena min għalija li dik il-verità u mhix, jekk jiena min għalija li dik il-ħajja imma fil-fatt mhix, allura jinqbad triq żbaljata. Jista' jkun. Forsi hawn min li għalih il-verità li jkollu raġun, li hu dejjem għandu raġun.
U allura t-triq biex jasal għalija x'inhi? It-triq biex jasal għalija ħafna drabi l-konflitti. Ili mhux kapaċi jbaxxu rasu u jgħid isma' skużani, jiena qaffix ta' żbaljajt. It-triq tispiċċa dejn, it-triq tispiċċa tal-konflitti u titolbok ħafna enerġija. Mhux biss għax wis probabbli tikdeb ħafna biex turi lilek innifsek dejjem li għandek raġun. U dik titolbok ħafna enerġija psikika. Kontinwament. U tajjejk. U meta ma jirnexxilekx allura qalbek titħawwad. Allura jistax ikun li mhux dik il-verità u mhux dik il-ħajja. Interessanti għax Ġesu qiegħed jippreżenta lilu nnifsu bħala t-triq. It-triq. Fil-bidu tal-Knisja, fil-fatt insibuha anki fl-Atti tal-Apostli, rajnija milux, meta f'Antjokja l-insara u xek bdew jissejħu Kristjani, il-komunità dawk li jemlu bdew jissejħu għall-ewwel darba Kristjani, qabel tafux kienu jissejħu in-nies tal-mixja. Aħna llum tal-mixja nidentifikawhom mal-moviment neokatekumenali. Propju għax dan il-moviment għandu bħala wieħed mill-objettivi importanti tiegħu illi jimxi fit-triq, li jimxi fuq il-kelma ta' Alla, il-mixja. Ma l-ewwel insara kienu jissejħu propju in-nies tal-mixja. Jekk tgħid jien u int nies tal-mixja wara Ġesu. Għax inkella dik is-sentenza li qalna qabel Ġesu tħallux qalbkom titħawat emnu fija ma taħdimx ma taħdimx. Nikkomplikaw naqra ħajjitna. U Ġesu llejla irid jurina kif verament dik is-sentenza taħdem, dik il-frażi taħdem. Allura qed jgħidilna jien u t-triq. X'irid tgħidilna meta qed jgħidilna jien il-verità. Li min hi l-verità? Ħanippruvaw naraw ftit it-triq ta' Ġesu lejn xiex kienet wassal u xejn. Lejn liema verità kienet wassal. Il-lejla stess sedna li Ġesu qalilhom jien sejjer se nimxi fit-triq u xejn. Sejjer lejn x'imkien fejn kien sejjer Ġesu biex jagħti ħajtu fuq is-salib. U allura il-verità li lejja kien jimxi Ġesu. U li lejja jixtieq li aħna wkoll nimxu jekk aħna rridu ninaqdu miegħu. X'li minhi? Hija l-verità tal-għotja tagħna nfusna. Hija l-verità tal-imħabba, hija l-verità tal-qadi. U allura l-verità mhix tal-prepotenza, allura l-verità mhix tal-poter, allura l-verità mhix tal-apparenza, ta' kif nidher u ma nidirx. Allura l-verità mhux ta' kemm jien għandi ħol, ta' kemm kapaċi nikmanda, mhux dik il-verità. Il-verità mhux ta' kemm jien popolari, mhux dik il-verità. Imma l-verità hi ta' kemm jien kapaċi naqdi. Il-verità hi l-imħabba, il-għotja tagħna nfusna. U hawnhekk allura hemm bżonn li nagħmlu qalba kbira, taqliba kbira fil-ħajja tagħna. Għaliex għax ħafna drabi aħna għandna veritajiet oħra, u xek, diġà semmejnihom. Għandna l-verità tal-ġejt tad-dinja l-flus. U jekk għalija l-ġejt tad-dinja huwa verità, allura dik se titħol ftit f'konflitt mal-verità tal-qadi, tas-servizz, tal-għotja. Interessanti hawnhekk Ġesu. Il-verità tal-imħabba, l-imħabba li mhix karità. Ħafna drabi tgħidu li x'inti tgħid l-imħabba li mhix karità, iwa, l-imħabba li mhix karità. Nipprovaw nifhmuha flimkien għax inħossha importanti għal ħajja tagħna tansara. Ħafna drabi aħna mhux inħobbu imma nagħmlu karità. X'jiġifieri nagħmlu karità? Bħal meta jiġi xi ħadd jew tara xi ħadd fil-bżonn fit-triq u inti tagħtih. Jew bħal meta jkun hemm ġabra fil-Knisja għal xi ħadd u aħna nagħtuh. Dik hija karità. Jiġifieri jien għandi jew almenu għandi ftit iktar minnek, inti għandek inqas minni u allura jien nista' ngħinek. Dik hija karità, imma l-imħabba mhix karità. L-imħabba wisq iktar profonda. L-imħabba tafu x'inhi jien u int ngħixu ma' xulxejn. U jiena nieħu mill-ġid tiegħek u inti tieħu mill-ġid tiegħi. Issa tgħiduli aħna moħħna mill-ewwel imur fuq il-flus, però Ġesu mhux qiegħed jitkellem fuq flus. Imma qiegħed jitkellem fuq esperjenza profondament umana. Ek aħna flimkien, naqsmu flimkien, narrikkixxu li xulxejn. Għax inti wkoll għandek xtatini, forsi m'għandekx flus xtatini, imma forsi għandek dibissima xtatini.
Forsi għandek ħin u kapaċità ta' smieħ x'tatini li jiswew ħafna iktar mill-flus. Ħafna iktar mill-flus. L-lum titħallas biex tmur fejn xi ħadd jisemek. Sempliċement biex tmur fejn xi ħadd jisemek tokrob u teqret, titħallas illum. Ara kemm sottili, kemm profonda il-verità tal-imħabba, l-imħabba li mhix karità. Il-mulej Ġesu qiegħed jistedinna anki aħna u xek fid-diskors mal-immigrati. Aħna laqas għall-karità għadna ma wasal, naħseb wara l-imħabba. Diskors tagħna tal-immigrati kif jixtiequ Ġesu. Li dawn isiru parti mill-ħajja tagħna u aħna nsiru parti mill-ħajja tagħhom. Nintegraw lil nafusna flimkien, mhix kwistjoni ta' flus. Mhix problema ta' flus. Aħna ħafna drabi tibqa' f'moħħna biss u xek din il-bracket, il-ġid. Għax issa se jkollna l-ġid u se jieħduhulna. Le, mhix dik il-problema. Il-problema iktar profonda. Dik għadna fil-karità. Illi għadna nsibuha bitqila biex nagħmluha, ħseb wara l-imħabba. Dik li fil-kliem soċjopolitiku tissejjaħ integrazzjoni li jsiru parti mill-pajjiż ta' veru. Imma jsiru parti mill-pajjiż mhux minħabba biss ir-regoli u l-liġijiet li jagħmel min jigverna le, imma minħabba l-qalb li jkolli jien miftuħa għall-ieħor għall-oħra, il-qalb għall-integrazzjoni. Din il-verità, din il-imħabba ta' Ġesu. Interessanti, Ġesu li daħħalna f'qalbu, li jsib home għalina f'qalbu u forsi li aħna wkoll nistgħu nagħmlu ma' xulxejn li nsib home wisa għalija għalik anki għal barrani f'qalbi kemm sabiħa qabel ma nipprova nibda nirraġuna u nagħmel xi ħaġa oħra. Kemm sabiħa din, kemm sabiħa. Ħafna drabi aħna ninfixlu xek fid-dettalji prattiċi imma li għax il-qalb tagħni magħluqa. U jekk il-qalb tiegħi magħluqa, allura żgur li se nsib 1000 diffikultà. Mhux biex nilqa' l-immigrat biex nilqa' il-mara li għandi ma' ġenbi, biex nilqa' ir-raġel, biex nilqa' it-tfal kif huma, biex l-immigrat. Imbagħad dak ukoll. Din il-verità ta' Ġesu x'inhi? L-imħabba lotja. U l-ħajja, interessanti, għax kieku jkollkom taqraw il-kruċifissjoni u l-mewt ta' Ġesu skont l-4 Vanġeli, ħadd minnhom ma jgħid li Ġesu miet. Tidu li x'inti tgħid? Iwa, aħna nafu li Ġesu miet, mhux hekk miet, mhux għax difnuh saħansitra. Imma l-Evanġelisti kollha kemm huma jiddeskrivu il-mument tal-mewt ta' Ġesu bħala l-mument illi fih il-ħajja tfur, il-ħajja li tingħata, tinxteret ma' kullimkien, tnissel kullimkien, tnibbet kullimkien, u ħanidilkom kejf. L-Evanġelisti jiddeskrivu il-moment tal-mewt ta' Ġesu b'żewġ modi. Tnejn jgħidu u mejjel rasu u rat ruħu. X'jiġifieri rat ruħu? Ta' l-ispirtu tiegħu. Il-ħajja tiegħu m'għadix issa biss magħluqa, maqfula fil-ġisem tiegħu, imma tali l-kulħadd, talilek u lili li aħna qegħdin nilqgħuh lil Ġesu. Mena mejjel rasu u rat ruħu. Jew inkella għajatajta kbira u rat ruħu. L-Vanġelu ta' San Ġwan, l-ajta tal-uġieħ tal-ħlas. Bħal meta l-om ta' għajatajta kbira, dak il-moment u xek, illum jum l-om. Dak il-moment illi fih jew ħajja jew mewt, għall-om u għat-tarbija, kun hemm moment u xek jgħidu mhux biss it-tobbi manki l-psikoloġi, illi l-om tinduna bih ju twellet, illi jekk mhux se tkompli tagħmel l-isforzi kollha tagħha, jew it-tarbija se tiġrilhom xi ħaġa. Propju dak il-mument, dik lajta kbira li Ġesu fiha jrott ruħu. X'jiġifieri jrott ruħu? Jagħti l-ispirtu tiegħu lid-dinja. Jonfoħ il-magna, l-enerġija, l-imħabba li kellu baqbaq ġewwa l-ġisem tiegħu jonfoħha fuqna l-koll. Din hi l-ħajja. U din il-ħajja ma tispiċċax. Din il-ħajja ta' dejjem li ma tispiċċax. U allura jekk aħna nimxu triq li twassalna l-verità li tagħtina l-ħajja, u allura dik is-sentenza tal-bidu tħallux qalbkom titħawwad, emnu fija u emnu falla wkoll issir iktar vera. U kif edna din mhix esperjenza li nagħmlu minn issa għal imbagħad jew millum għal-lejla għal-għada, le, imma it-tul ħajjitna kollha. Ħadd ma jmur għand il-missier
jekk mhux permezz tiegħi. Ħadd ma jkollu l-ħajja ta' veru jekk mhux permezz ta' Ġesu. U jkompli Ġesu jgħidilna kif għaraftu lili, kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. U din is-sentenza jgħidha lilna. Kemm isabiħa kemm qawwija. Ġesu qed jgħidil nisma' kważi qiegħed jilmenta, imma fl-istessin qiegħed jifhimna. Li aħna nsibuha bitqila biex narfu lilu, u allura nsibuha bitqila biex narfu lill-missier, u allura nsibuha bitqila biex impoġġu fil-prattika dak id-diskors ta' qabel. Hemm falla u hemm fiha wkoll. U allura qalbna ma titħawwaġġ. Ġesu jaf dan kollu. Ġesu jaf. U jaf li qegħdin f'din il-mixja. Però jalla nkomplu f'din il-mixja, jalla nidħlu iktar fil-fond fiha. Dan hu s-sabiħ ta' smieħ tal-kelma talla. Li tgħinna nidħlu iktar fil-fond, fl-intensità ta' din l-esperjenza tal-mixja tagħna ma' Ġesu. U allura anki lilna qiegħed jgħidilna minn issa l quddiem tarfuh iżjed, anzi rajtuh iżjed, illum stess. Permezz ta' din il-kelma, permezz ta' din il-lezzjo, qegħdin narfu li Ġesu verament hu t-triq. Ġesu verament huwa il-verità, huwa l-ħajja tagħna. U hawnhekk Filippu joħroġ mistoqsija oħra, mulej, urina l-missieru jkun biżżejjed għalina. Filippu qalu isma' tikkomplikalniex ħajjitna. Urina l-missier, x'jiġifieri urina l-missier? Ejdilna fejn hu Alla, ejdilna fejn insibuh kif insibuh. U forsi din hija l-mistoqsija tagħna isma'. Fejn hu dak li nista' inserraħ miegħu kif ikolli problema diffikultà ngħidlu u ma noqgħod ninkwita xejn. Għalfejn irid noqgħod nimxi t-triq jien wara Ġesu biex insib il-verità li jien imħabba ħalli mbagħad ikolli l-ħajja ta' veru. Biex għalfejn dan kollu. U Ġesu jwieġbu lil Filippu, ili daqshekk magħkom Filippu għadek ma raftnix, min ra li l-missier. Ġesu jerġa' jgħidu l-istess affarijiet li qal lil Tumas. Imma għaliex? Għaliex? Għax Ġesu jrid jirrispetta l-libertà tiegħi, l-libertà tiegħek. Ġesu qatt ma jippreżenta lilu nnifsu, qatt ma jippreżenta ruħu bħala xi ħadd li jisforza lilu nnifsu u allura jisforza li l-kull min jarah, iħossu jew jisimgħu biex jemmen fih. Ġesu jirrispetta assolutament il-libertà ta' kull wieħed u kull waħda minna. U allura lil Filippu jgħidlu, Filippu, ħares lejja u tara lill-missier. Ħares lejja u tara lill-missier. Kif tgħidli urina l-missier? Ma temmix li jiena fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, imma l-missier li għammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. U Ġesu lilna wkoll li l-kull wieħed u li kull waħda minna qiegħed jgħidilna llejla min jara lili jara lill-missier. Il-missier li huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. U min jara lili, min jidħol iktar fil-qrejb, fl-intimità mal-persuna tiegħi u jagħmel l-esperjenza tat-triq tiegħi, tal-mixja tiegħi, jara fiktar il-verità tiegħi u jibda jduq minn issa il-ħajja tiegħi dak hu li jagħmel esperjenza tal-missier. U hawnhekk hawn xi ħaġa. Hekk li nixtieq nifhmuha għax verament sabiħa. Kemm jiddispjaċini meta tiltaqa' forsi ma' żagħżugħ li jkunu forsi studjaw mar l-università u jkunu preparati, ma jkunx ħtija tagħhom ta' assolutament. Assolutament. Imbagħad jgħidulek isma' aħna indunajna li l-fidi bla sens, indunajna li Ġesu huwa invenzjoni tan-nies, indunajna li Ġesu ma jżid u ma jnaqqas xejn fil-ħajja tal-bniedem. Għaliex jiddispjaċini? Jiddispjaċini għal ħaġa sempliċi ħafna, għal dak li qed jgħid Ġesu llum. Il-bniedem ta' veru, jien u jien tinsiru bnedmin tas-sew, nilħqu l-maturità tal-umanità tagħna meta nimxu wara Ġesu. Ġesu għal bniedem ta' veru. Il-bniedem ma jistax jisfrutta b'mod pożittiv, b'mod isbaħ l-enerġiji umani tiegħu ma jistax jisfruttawhom iktar milli meta jimxi wara Ġesu. Ma nistgħux. U din hija s-sublimità, din hija l-meravilja, din hija żbuħija tal-fidi tagħna. Iż-żbuħija tal-fidi li l-bniedem televaħ, tollih il fuq għal-livell ta' Alla. Hekk kif edna fit-talba tal-bidu. Fit-talba tal-bidu tlabnih lill-missier biex xejna nifhmu. Illi meta aħna nimxu triq u l-verità u l-ħajja li hu Ġesu, nindunaw mhux biss illi aħna bnedmin to the full, ma nistgħux inkunu iktar bnedmin, imma nindunaw ukoll li bdejna mmissu ma' Alla. Bdejna mmissu mal-missier. Din hija xi ħaġa sabiħa. Il-Kristjan, x'inhu l-Kristjan, x'inhu n-Nisrani? U l-uman
L-uman meħud fil-milja tiegħu, imwassal fil-milja tiegħu, imwassal fir-realizzazzjoni tiegħu. Ekku allura issa tifhmu għaliex jiddispjaċini meta persuni li ħbieb taw stima kbira tagħhom u jispiċċaw jgħidu isma' li m'għandniex bżonn. Jiddispjaċini għaliex għax il-bniedem ta' veru u l-bniedem li jimxi t-triq ta' Ġesu, li jara fil-verità ta' Ġesu u li jgħix il-ħajja, li jibda jgawdi il-ħajja vera, l-ħajja eterna li ġabilna Ġesu. U allura hawnhekk Ġesu lil Filippu jgħidlu il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi imma l-missier li għammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Ġesu hawnhekk bil-Malti forsi tista' tidher komplikata, però kieku jkollna mmorru għall-oriġinal għall-Grek u iktar żgur għall-Aramajk illi bih kien jitkellem Ġesu. Hawnhekk għandna kelma illi naħseb tispjega din is-sentenza kollha, l-kelma dabar. Il-kelma dabar tfisser kelma, dabar. Imma ma tfissirx biss kelma, imma tfisser kelma mwettqa, tfisser l-opra. Interessanti għall-Lot. Il-Lot fil-lingwaġġ tagħhom ma kinux jiddistingu bejn il-kelma u l-email. Jiġifieri il-kelma dabar tfisser kemm il-kelma word, kif ukoll l-email, il-behavior, jew l-enact, l-att. Il-kelma dabar tfisser mhux biss word il-kelma l-lingwaġġ imma wkoll l-email. Aħna kemm fridnihom minn xulxejn u xejn. Tant li ngħidu ħafna affarijiet u ma nagħmlux, tant infirdu minn xulxin. U din il-Lot ġabuha minn xiex, ġabuha proprju mill-lat ta' Alla fil-ħolqien. Għax Alla jitkellem u Alla qal ħajsir id-dawl u d-dawl sar. Mela, u Alla qal dabar, Alla qal u d-dawl sar dabar. Il-kelma twettqet. L-istess, għandna l-istess kelma. U allura Ġesu x'inhu jgħid hawnhekk? Ġesu qiegħed jgħid illi jien mhux biss il-kelma tal-missier jiena d-dabar. Mhux biss il-missier jitkellem permezz tiegħi, imma l-emailin qiegħed nagħmel u wkoll l-email tal-missier. Hija l-kelma li titwettaq. Hija ftit sottili imma naħseb li sabiħa u sabiħ li nifhmuh il-Vanġelu u x'hekk jibda jagħmel iktar sens il-Vanġelu li nisimgħu u li naqraw. Niġu għall-konklużjoni. U allura Ġesu jerġa' jibda jispiċċa propju l-Vanġelu kif beda emnuni. Hekk qal fil-bidu tal-Vanġelu qalilna emnu fil-missier, emnu f'Alla u emnu fija wkoll. U jerġa' jirrepet emnuni. Allura serħu fuqi. Jiena fil-missier u l-missier fija. Serħu fuqi. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnuni minħabba dawn l-opri stess. U jispiċċa b'din il-frażi Ġesu. Min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel dawn l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom qatt jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. Li min huma dawn l-opri? X'inhuma dawn l-opri li minnhom qed jitkellem Ġesu? L-ewwel qabel kollox għandna l-konklużjoni li kważi hija l-oppost jew aħjar tissupera għal kollox, tgħaddi għal kollox l-introduzzjoni. Fl-introduzzjoni Ġesu qal tħallux qalbkom titħawwad. Emnu f'Alla u emnu fija wkoll. U hawnhekk qed jgħidilna min jemmen fija, mhux talli ma jkollux qalbu mħawda issa, imma talli jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. Talli hu stess isir dabar, isir il-kelma u l-email tal-missier kull wieħed u kull waħda minnha. Araw x'qawwa fija din il-kelma, x'qawwa fih dan il-Vanġelu. Jien u int insiru din il-kelma u dan l-email ta' Ġesu. Din il-kelma u dan l-email tal-missier. U nikkonkludi. Illum huwa jum l-om. Intom tafu li it-tarbija meta titwielet l-ewwel kuntatt li jkollha mad-dinja ta' madwara ikun il-kuntatt mal-idejn tal-om. Dak hu l-ewwel kuntatt. Mal-idejn tal-om, mal-ġisem tal-om. Ippruvaw hekk riflettu ftit kemm profonda u kemm sabiħa. U allura kif ikun dak l-ewwel kuntatt u x'hekk, u kif ikunu dawk l-ewwel kuntatti li tagħmel it-tarbija mal-idejn tal-om, mal-ġisem tal-om, ħafna drabi it-tarbija tirrekordja f'moħħha, tirreġistra f'moħħha kif se tkun id-dinja il-qudiem.
Jekk dawk li dejn kienu akkoljenti għal din it-tarbija, jekk dawk li dejn żelu bit-tarbija, jekk dawk li dejn ħadnu lit-tarbija, allura din it-tarbija se timmaġina li d-dinja ta' madwara u tibqa' tgħix b'din il-projezzjoni kull fejn tmur, tibqa' tgħix b'din l-idea kull fejn tmur, illi d-dinja ta' madwara hija akkoljenti, se tilqaħħa, se tirrispetta u tistma'. Imma dan mhux dejjem jiġri. Għaliex għax aħna nafu li l-ommijiet għalkemm huma eżies fl-għajnejn ta' Alla, għalkemm huma importantissimi fl-umanità, però l-ommijiet bħal missirijiet, l-irġiel bħal nisa, aħna l-koll limitati. U allura kemm għandna bżonn l-idejn ta' Ġesu. U allura kemm għandna bżonn il-ħarsa ta' Ġesu. Kemm għandna bżonn il-ħarsa ta' Ġesu. Kemm għandna bżonn nitmantnew mill-kelma ta' Ġesu. Hekk il-ħaġa l-oħra li tagħmel l-omm meta tarbija titwielet u hiju tikber it-tarbija, li tħares lejn it-tarbija u dik il-ħarsi importanti. Hekk min qed jismanu għandu tfal iż-żgħar, hekk joqgħod attent għal fih ħafna valur. Għaliex tarbija ma tafx min ma tafx x'inhi, ma tafx ix tajba jew ħażina, ma tafx għandix valur jew le, imma tikkonkludi dan kollu, tikkonkludi min tikkonkludi ix tajba jew ħażina, għandix valur jew le, meta tħares f'għajnejn omma u tara jekk omma tħares lejn it-tarbija b'mod pożittiv, mela t-tarbija tikkonkludi u tgħid mela jien okej, mela li ta' min iħobbni. Imma jekk it-tarbija tinduna li omma mhix tħares lejha b'mod pożittiv, forsi l-ħarsa tagħha fil-baħ, forsi minħabba l-problemi u d-diffikultajiet tagħha, it-tarbija ma tafx fejn hi. Għalfejn qiegħed ngħid dan kollu. Dan kollu jerġa' jurina kemm għandna bżonn l-għajnejn ta' Ġesu li jħarsu lejna biħnina kbira. Kemm għandna bżonn l-imħabba li Alla għandu għalina. Ħafna drabi aħna nimmaġinaw illi Ġesu huwa Alla. Imma l-verità mhix li Ġesu huwa Alla. Tgħidu li x'inti tgħid. Il-verità hi li Alla u Ġesu. X'jiġifieri? Jekk ngħidu Ġesu huwa Alla u x'hekk. Allura jekk jien għandi idea ta' Alla li Alla hu kattejf, li Alla hu ġust, li Alla itabtapilek jekk inti tiżbalja, allura se jkolli l-idea li Ġesu huwa hekk. Ġesu huwa Alla. Ġesu huwa skont l-idea li jien għandi ta' Alla. Le mhux hekk. Imma Alla hu kif nafu lil Ġesu fil-Vanġelu. Dik hija ħaġa oħra. Alla hu kif nafu lil Ġesu fil-Vanġelu. Ma jikkundanna lil ħadd, ma jiġġudika lil ħadd, qasba mġelġla ma jkissiriex, musbiħin hemm ma jitfiex. Kemm għandna bżonn il-ħarsa ta' Ġesu li terġa' tagħtina l-ħajja u xekk il-psikoloġi jgħidulna illi jittrabi jitwildu iktar minn darba, il-bniedem jitwieled iktar minn darba. U waħda mitwelejt illi l-bniedem ikollu hija meta xi ħadd iħares lejh mod sabiħ, mod pożittiv. Meta din il-ħarsa li dak il-bniedem tgħidu isma' inti importanti għalija. Inti qiegħed f'qalbi għalilna Ġesu. Għandi home għalik. X'ma jerġax jagħtina l-ħajja Ġesu. X'ma nerġgħux nitwildu mill-ġdid. Ġesu. Hekk imma l-hom għandha karatteristika oħra u issa nieqaf żgur. Importanti ħafna. L-hom ukoll trid tirregala, trid tagħti lit-tarbija mhux biss dak li t-tarbija għandha bżonn li kell il-ħwejjeġ le, imma tittatija xi ħaġa oħra lit-tarbija. Biex it-tarbija tkun tista' tikber u timmatura, tafu x'inhi? In-nuqqas tal-preżenza tagħha. Tgħidu li x'inti tgħid. Jaslu żminijiet mhux kmieni ħafna, l-ħares ikun kmieni, l-ħares ikun fl-ewwel sentejn tal-ħajja tat-tarbija. Imma jasal żmien fil-ħajja u xek, meta t-tifel jew it-tifla jmorru l-iskola, iktar u iktar meta jikbru mbagħad jkunu adolescenti, u jibdew il-ħajja tagħhom meta l-om tittirregala, tittati bħala rigal lit-tifel jew lit-tifla tagħha in-nuqqas tagħha li ma tkunx hemm, l-assenza tagħha. Għaliex? Għax jekk tkun hemm lit-tifel tħallih tifel. Jekk tkun hemm lit-tifla tħalliha tifla, ma tikbirx u ma tkunx qiegħda tagħmel servizz tajjeb lil dak it-tifel jew lil dik it-tifla. U Ġesu interessanti għax din l-assenza Ġesu jirregala ilna, għax jirrispettana, għax iħobbna.
Għax irid li aħna nkunu irġiel maturi, nisa maturi, ma nibqgħux tfal fil-fidi, imma l-fidi tagħna tkun mibnija fuq ħafna libertà tagħna, fuq ħafna xewqa tagħna u rida tagħna. Hekk nieqafaw il-mulej, hekk jatina verament illi nitħeġġu, nitqanqlu biex nimxu miegħu fit-triq, biex narfu il-verità tiegħu li hija l-imħabba u biex ngħixu il-ħajja tiegħu illi hija lena mhux biss ta' wara din il-ħajja imma lena minn issa. Tħallux qalbkom titħawwad, emnu fija u emnu falla. Hekk awguri mill-qalb lill-ommijiet kollha. Nispiċċaw bil-kant tal-aħħar il-lejl it-tajjeb. Tutto tace ormai sotto questo cielo, è l'ora per me di lasciarvi. Ora si compirà la volontà del Padre sulla vita mia, che il cuore mio spezzerà per amore. Solo ancora un po' e non mi vedrete, ma ritornerò, non temete. Voi mai soli no, lo Spirito Consolatore vi darà la verità, Lui sarà vostra forza. Sono nel Padre, voi me rimanete in me, come dei tralci alla vite che la linfa dà. E non vi lascerò mai soli, se il mondo vi odierà. Sarò sostegno per il regno che il Padre dà, ed è già dentro voi. Questo pane è il mio corpo offerto, io lo dono a voi, miei fratelli. Questo è il calice che fa nuova l'alleanza fra voi e il Padre Dio. Nel sangue mio questo è mia memoria. Sarò per sempre con voi nelle avversità, sarà l'amore del Padre che vi guiderà, e non vi lascerò più soli se il mondo vi odierà. Sarò sostegno per il regno che il Padre dà, ed è già dentro voi. Io vi ho scelti per vivere d'amore e verità. Questo è il mio comandamento, amore e libertà. E da questo sapranno che siete voi miei fratelli. Amore